Bla pożizzjoni u bla opinjoni, kważi lanqas titwemmen. Membri tal-Kabinett qed jibqgħu gallerija. Dan hekk kif il-Partit Laburista għadu se jibda diskussjoni dwar l-abort, tant li għadu lanqas biss ħa pożizzjoni dwar suġġett tant sensittiv għal pajjiżna. U qudiem dan kollu il-Ministri tal-Gvern deru tassew skomdi iwieġbu għad-domandi tal-ġurnalisti. Bħala partit qatt iridu niddiskutu din fil-grupp parlamentari u mbagħad wieħed joħroġ bil-pożizzjoni. Għandu jagħmel diskussjoni interna qabel ma joħroġ forma ta' statement. Naħseb dik hija l-pożizzjoni tal-Labour Party. Naħseb fuq dal-suġġett kummentajt biżejjed. U buħut minnhom iġibu l-skuża li għadhom ma jafux eżatt x'fih dal-abbozz. Smajta waqt li wasalt id-dar il-biraħ fil-għaxija ftakart li l-Onorevoli Farrugia għadha membru resqet abbozz, jiġifieri ifhimni x'irrid ngħid. Mhix kwistjoni. Ġal-abbozz ġie ppreżentat il-bieraħ fil-għaxija. Ikolli nistqar illi minħabba impedilina kelli għadni ma dortux dal-abbozz, ġifieri eżattament x'qed jiġi propost mod tekniku, mod legali, jien għadni ma fimx għax għadni ma qrajtux. Il-membri tal-Gvern qed isibuha diffiċli ferm anke jgħidu l-opinjoni personali tagħhom fuq din it-tema tant importanti u kollha qed jażlu li joqogħdu pass lura għajr għall-Ministru José Herrera. Jiena kontra l-abort innifsu, però fuq dan l-aspett, fuq dan l-abbozz liġi, naħseb ikun għaqli li nisma' x'għandhom jgħidu l-veduti ta' sħabi parlamentari. Naħseb illi dan hu suġġett illi jimmerita mingħajr passjoni illi jiġi diskuss fiħdan il-grupp parlamentari. Din mhix kwistjoni ta' reazzjoni tiegħi. Ġifieri jiena l-opinjoni tiegħi ngħidha lil-mara meta nkunu waħedna d-dar. Jiena Ministru tal-Gvern u nitkellem fisem il-Gvern flimkien ma' sħabi taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru. Jiena membru tal-Gvern, jien m'għandix materja ta' opinjoni. Bil-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwano u l-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli it-tnejn iwieġbu li se jistennew il-pożizzjoni tal-Partit Laburista qabel ma jgħidu kif jaħsbu huma.